F'kuntrast qawwi għal dak li jingħad sissa minn mexxejja qablu, il-Papa Franġisku qal li teħtieġ ħidma biex kull min dbiet mill-fidi jinġib lura. Dawk li jippritkaw il-fidi tenna l-Papa għandhom l-ewwel u qabel kollox jiftakru li huma jirriflettu l-ħniena ta' Ġesu. L-intervista twila mal-Papa deret fuq ir-rivista La Civiltà Kattolika u fiha kien mistoqsi dwar il-prijoritajiet tiegħu bħala mexxej. Fil-waqt li l-Papa Giovanni Paolo II u l-Papa Benedittu XVI kienu jqisu d-dottrina bħala parti essenzjali mill-ħidma tal-kleru, il-Papa Franġisku stqarri li huwa daqstant importanti li wieħed ma jossessjonax fuq suġġetti bħal omosessualità, l-użu tal-kontraċettivi u l-abort. Hemm bżonn bilanċ ġdid saħaq il-Papa li fil-waqt li ma jintesix it-talim tal-Knisja ma jintesix lanqas l-anaħħari tar-reliġjużi. L-Isqof Awżiljarju Malti Charles J. Scicluna stqar li l-messaġġ tal-Papa se jżommu f'moħħu fil-ħidma tiegħu. Il-klim tal-Papa jiena nieħdu bħala stedina l-ewwel net li l-nifsi biex fil-predikazzjoni tiegħi qabel nippreżenta t-talim tal-Knisja ma nistax ma nippreżentax. Ninkun ċert li min qed jismani jifhem li qed nitkellem bimħabba lejn kulħadd. It-tieni li jiena qed nitkellem f'isem il-mulej li l-ħniena tiegħu aqwa minn kull dnub tagħna. Il-kummenti tal-Papa ma niżlux tajjeb fost kulħadd. Propju l-ġimgħa li għaddiet l-Isqof Thomas Tobin ta' Rhode Island ikkritika l-Papa li ftit semma leħnu dwar l-abort. Li hu ċertu li l-Papa Franġisku qed jinsisti li l-Knisja għandha tkun id-dar ta' kulħadd u mhux biss tal-ftit magħżulin.